Episodju tas-serje televiżiv Amerikan The Bachelor li nġibet f'Malta kiseb popolarità kbira bi kważi 6 miljun telespettatur fi 3 ijiem. Dan is-serje bi produzzjoni ta' Warner Brothers flimkien ma' Warner Horizon huwa bbażat fuq raġel li jiltaqa' ma' diversi nisa bilan li potenzjalment isib il-mara li jrid iqatta' l-kumplament ta' ħajtu magħha. F'episodju partikolari li xandar fit-12 ta' frar li għadda, il-produtturi ddeċidew li jagħmluh f'Malta biex juru l-kultura rikka li għandna f'pajjiżna. F'dan l-episodju jidru mumenti fl-isfond ta' xeni pittoreski f'Malta, popolari ma' turisti fosthom il-barraka ta' fuq u l-imdina. Fi 3 ijiem biss dan l-episodju raw 5 miljuni u 900,000 ruħ, 9% iktar mill-udjenza tal-episodju tal-ġimgħa ta' qabel. Joey, il-protagonista s-serja ta' din is-sena għatta ġurnata f'Malta jdu li kell tradizzjonali jilab il-lob u jara l-arkitettura. F'xena partikolari jidħol ukoll fi knisja fejn tkellem ma' qassis li offra diversi pariri dwar ir-relazzjonijiet. Bħala parti mill-lob li kellhom jieħdu sehem fihom bħala grupp, il-parteċipanti ta' The Bachelor telgħu il-Forti Manuel li nbena mill-kavallieri fis-seklu 18 u li ntuża fis-serje grandjuż Game of Thrones. Il-kontestanti libsu kostumi ta' kavallieri fost is-sensiela ta' sfidi uniċi kien hemm ukoll il-kukkanja, logħba tradizzjonali Maltija. Dan l-episodju miġbut f'Malta ma sarrafx biss f'ekonomija iktar b'saħħitha f'pajjiżna, imma laħaq pjattaforma b'udjenzi internazzjonali fosthom mill-Kanada, minn New Zealand, mir-Renju Unit, mill-Korea, mill-Vjetnam, minn Franza, mill-Italja u mit-Tajlandja.